الليل الطيب بتاعي ميلانيست. الليل الطيب بتاعي ميلانيستي عندي زلاتان هدية نحسب biex ikun daqsxejn ta' għajnuna mhux hekk, ejja naraw sabiħ, ejja naraw. Li ma jridx jidher, ma jridx jidher. X'inhi fettillu jiġi daw? Nippruvaw nitbismu naqra fimni mhux għax għandna biex ta' mhux. Erġajna derbi ieħor, erġajna bżajna, erġajna waqajna, erġajna fallejna. Ovvjament mhux qed nitkellem bi pjaċir imma qed ngħid dak li huwa l-verità hu. 10 minuti fl-ewwel 10 minuti inqala' terremot Milan. Ma nistax nifhem kif tista' taqla' żewġ gol b'dak il-mod. Mela Dzeko li fih daqs is-saqaf jiġi jimmarkah Calabria bir-rispett kollu fih daqs jasal sa saqqi. Għandu tiderseb sawwek jasal Calabria. Jiġi jimmarka lil Dzeko. Bis-serjetà, jiġi timmarka Dzeko kif? X'affarijiet dawn. Calabria jimmarka lil Dzeko fl-ewwel gol. Dzeko għamel gol sabiħ, ħan nitkellmu ċar. U għamel logħba tajba ħafna. Imma mhux titfa' Calabria fuq itfa' l-Kjer twil ma twil. Mela Kjer jilgħab apposta biex ikun jista' jkun ġgant ma' ġgant. Sewwa? U l-għaref tagħna Pioli għamilhom zone mark. Allura Dzeko kien hemm Calabria. Bir-rispett kollu kieku jkun flok Kjer naqbdu hekk ara l-Calabria ngħidlu. Żul minnu sa noħsibu jien u raqbad il-ħatti wara ma Lautaro. Imma mhux fuq Dzeko. U mbagħad il-froġa tat-tieni gol. Kif tista' f'semifinali ta' Champions League f'derby 75,000 fruħ, rekord inkassi 10 miljuni, taqla gol tiġiġ kif lajna t-tieni gol. Ballu f'nofs il-kaxxa, barra mill-kaxxa, ma fin-nofs hekk hawn waħdu Mkhitaryan naqbad il-ballu relax. Baqa' miexi letteralment seta' jimxi, jaqbad sigarett u miexi jew jieħu kafè, jiġi quddiem Mejjan għallu issa tilqgħu dabxab. It-tieni gol. Kien ili xarej ma nidaj. Daqshekk għamilt. Tistax ikun taqla gol hekk. Imbagħad ġiet il-bravura l-oħra ta' Kjer fuq Lautaro. Jgħaddilu kif rid, jgħaddi li Tomori wkoll jolqtu penalty. Jiena fil-bidu penalty ċer kif rejt il-Kjer jipprotesta. Għattux inti protesta tagħmel għalhekk għax għax-xaqta. Però le. Meta mbagħad rajt ir-replays waħda mill-ftit li naqbel ma' dar-referee. Jiena mhux se nidħol fuq il-mertu tar-refereeing, però jien ma ġobni xejn dan Jesus Manzano jew x'kien. Ma ġobni xejn. Ħasba li fuq żewġ naħat tagħmel kemm ċar, però naħseb li kontrina kien da xejn iktar sbalja f'ċertu affarijiet, kien hemm ċertu fawżi li setaru aħjar. Brahim Diaz, veru qasir Brahim Diaz, però ma jfissirx ma jkollux fawża xi jkun qasir. Kemm il-darba għala daqqiet ma' Mkhitaryan, xejn. X'wieħed. Mbagħad ħammur għall-bravuri ta' Pioli. Krunic li llum kienet l-logħba tiegħu wara ma nafx kemm sena. U żgur li kien l-ar plejer fil-ground, jiġi jitħalla hemm logħba sħiħa. Qegħdin nitilfu tnejn xejn is-sostituzzjoni ta' Pioli jkunu l-aħħar tnejn daw, suppost dawk it-tnejn li tgħid m'hemmx tagħmel ħa nipprova ndaħħal l-aħjar li nista'. Kalulu minflok Calabria. Pobega minflok Brahim Diaz. Bis-serjetà. Pobega dak jidħol ma flok Krunic u flok Brahim Diaz jidħol Lazaro de Ketelare, forsi jqum il-mewt. Ma le, ma jidħolx, ħalli bissib ma l-Ispezja. Ora, tgħidli allura sepux importantissima kif ġiet issa, x'issa m'għandniex ċans żgur qas naslu fil-finali ta' Champions League. Almenu diffiċilment ħa naslu fil-finali. Diffiċli naslu fil-finali għax bitnej b'xejn.
Iebsa, ma tista' tgħid xejn il-futbol ballun huwa tont, imma mingħajr tittar jirkuprax li irdu naraw se jiġri minn Bennacer, x'eżaġġew l-affarijiet ukollu. Mela li bl-entużjażmu perfett tal-kuntratt l-editur dejjem jeqridli biex fil-videos tat-Talja ma noqgħodx neqred fuq ir-rinnovo tal-Leaw daqshekk spajta, għax issa bil-bambineriet jekk mhux illum sa nhar is-sibt għallhom ma l-ispezja tkun uffiċjali, illum semmejta biex nafżak. Ħalli kif taraħ ma toqgħodx tgħidli. U anke nhar is-sibt qed nittama li nsemmiha u ngħid uffiċjali Leaw iffirma, ma insomma. Li kollok l-aqwa plejer letteralment, għax jiena ma nafx kif hawn min jgħid le l-aqwa plejer tal-Milan mhux Leaw u mela minnu. U mela minnu jien nixtieq nara l-Leaw kontra Darmian illum. Mhux qed immaqdar Saelemaekers, sewwa x'jiena li Saelemaekers huwa titolarissimu bħalissa u l-aqwa plejer tal-Milan illum. Jiena kieku kelli nażel l-aqwa żewġ plejers fil-ground naħa oħra ovvjament għall-Inter nażel il-Barella illi reġa' għamel logħba fuq il-logħb onestament jiena ġobni immens u reġa' rritorna l-Barella li konna nafu qabel. Għax dal-istaġun skont Interisti, sewwa x'jiena ma segwix lub tal-Inter, ma skont Interisti Barella kien naqqas naqra. Issa illum, ħadd fuq illum, jiena lija rajtu li kien l-aqwa plejer fil-ground. U t-tieni tal-Inter jiena ntiha lil Dzeko. Dzeko barra l-gowl kellu azzjonijiet tajba wkoll u ġobni ħafna. U onestament illum nemmen li l-isfida bejn Dzeko u Giroud intrebħet 100% minn Dzeko illum. Dzeko minn Leaw deret ċara li għandu problema kbira għax jitħalla waħdu. Però fl-istess ħin ukoll tiegħu irtin tiegħu. Bl-għalem bir-ras ma wieħed ma' ċerbi. Fejn ikun hemm ċerbi, beda jħodhom l-Giroud. Dik biex ħaġa tajba. Għax Giroud qiegħed hemm apposta biex jgħid bl-għalem bir-ras u biex inniżżel. Illum nagħmel waħda qas l-oħra. Darba mal-azzjoni denja, meta tal-ballon il-tonali biex xut tal-lasta. Nintaqgħet minn Bastoni biex niftehim, mhux Bastoni tista' tisalva gow illi kien idaħħal lura lil Milan fil-logħba. Però mill-bqija m'għandix xi ngħid li delus, diżappuntat, kważi qalbi maqtuwa r-ritorn. Mhux ħajd li qalbi maqtuwa kollox għax nerġa' ngħid il-ballun huwa tont u kif jgħid Beppe Bergomi il-calcio strano, anzi sorry kif jgħid Fabio Caressa il-calcio strano Beppe. Jiġifieri ma tistax tgħid se jiġri, però oramai jiena qed nara l-Inter fil-finali u mhux qed ngħidlek biex nisket, mhux qed ngħidlek biex nagħmel il-bufaċċo, qed ngħid il-verità. Jien qed nara l-Inter fil-finali kontra ma nafx, kontra min ma nafx, però naħseb qed nara iktar Guardiola kontra Inzaghi bħalissa. Għalkemm Real Madrid ma tix tafdhom, però jien hekk nemmen li Inter Manchester City tkun il-finali f'Istanbul. Almenu se naħseb jien. Jiena m'għandix iktar nitkellem fuq il-partit għax onestament m'hemm xi tgħid, ħlif medjokrità kbira. Nistgħu ovvjament imbagħad il-messaġġi tagħkom iktar tard u nistgħu nitkellem anke magħkom. Għalissa ħaneqa' ftit mmorru għandna ħal-ferreħija, sfortunatament. Għataraw dak il-fit ta' għedet u darba bit-bissejma, f'qali, jiena m'għandix, u mhux se jkolli, speċjalment wara ġimgħa sabiħa ħafna li għaddej minna, kollox eżatt perfett. Ħanħallu ftit ta' reklami kif nitlu lura jidħol l-editur. Però preċizzazzjoni żgħira se nidħol issa waqt ir-reklami. Anyway, sorry, nirtira li grazzi tal-kompliment, ċon bassan bat nitkellmu fit-tieni parti miegħek ħalli ngħid kelmtejn jiena wkoll. Ħanibda billi nagħmel appell lil futri l-Interesti Maltin li qegħdin jaraw dan il-programm. Kalma. Okay, illum għamilna biċċa xogħol importantissima, għandna vantaġġ f'idejna, imma kalma. Għatfadal it-tieni round, għatfadal 90 minuta, illi il-futbol nafu x'inhu u nafu kif inhu. Biss lejla għandna fejn noqogħdu sodisfatti mill-wirja li rajna anki l-ewwel 10 minuti fejn prattikament għamilna dawk iż-żewġ goals u ħadna il-logħba f'idejna u illum nixtieq ngħid proset lil Dzeko li għalaq li ħalqi
għaliex jien personalment kont ili 3 videos snajjat Lautaro Lukaku kellhom jibdew il-lejla. Dzeko taħal u skurja. Mill-ewwel kif gow sabiħ, onore lil-Bosniak u wkoll grazzi tal-gowl li għamel. Minnaħa l-oħra mbagħad it-tieni gowl kien team play eccellenti, Di Marco l-Cross, dik il-finta tal-Lautaro biex imbagħad Mkhitaryan jintefa' sewwa. Logħba li fl-ewwel taqsima konna prattikament fuqhom, fit-tieni taqsima ma tantx oġbhom l-Inter, ħankun onest. Rridu ngħidu grazzi l-Onana li ġob saves tajbin u l-ironija tax-xorti kienet Gagliardini llum kemm daħal tajjeb. L-iktar plejer li najjar xmar ta' Sinja mhux ta' Inter imma llum daħal tajjeb u seta' skurja wkoll. Jiġifieri, għalkemm fil-fema tiegħi vera labu logħba tajba Gagliardini, labu logħba tajba Onana ma naħseb li l-plejer tal-logħba 100% huwa Dzeko. Bastoni għamel logħba ta' sagrifiċċju wkoll, minnhom derm weġġa' imma baqa' xorta jinsistu jiġġieled. Nota ta' kronaka li nixtieq nagħti naħseb illi r-referee ħa deċiżjoni korretta meta ma tax il-penalti fuq Lautaro Martinez minħabba preżunt kuntatt li jagħmel Tonali. Jiġifieri tajb ukoll ngħidu illi dik kienet deċiżjoni korretta. Forsi llum naħseb ħanejt hekk. Kien naqra kattiv mal-ġirien ir-referee, imma min-naħa tiegħi m'għandikx ingor, wirja impeccabli min-naħa tal-Inter, labna tajjeb, irbaħna, imma issa l-aħwa rridu ninsewha din logħba bħal sitta trid tmur fuq il-logħba tas-Sibt mas-Sassuolo, tim li dejjem tagħna kedet, tim li f'San Siro dejjem bikkiena, ma rridux ninsew li xorta rridu dak il-post mal-ewwel erba'. Nerġa' ntenni ħbib tiegħi. Saqajna mal-art. Kalma. Qatt ma milna xejn. Għadna ma milna xejn. Jiġifieri issa għandna logħba importanti fil-kampjonat u mbagħad għandna it-tieni round illi huwa ħanejdu hekk, nardu naraw se jiġri. Mela, jiena għalissa ser naqaf hawnhekk. Għandna xi messaġġi li qegħdin jidħlulna nħeġġukom biex tinteraġixxu magħna ħanaqrawhom, imma l-ewwel se mmorru l qasira ta' reklami u mbagħad nerġgħu nitlu ċomba biex anke ntukom spazju lilkom is-segwati li qed tistennewna start bil-lejl biex tkunu tistgħu wkoll issegwu dak kollu illi qegħdin ngħidu. Ibqgħu magħna illa għaliex dalwaqt magħkom aħna. Għall-pjazza, il-ħanut il-ġdid fil-pjazza ta' Birżebbuġa fejn għandu tista' ssib ikel tajjeb bi prezzijiet raġonevoli. Inservu diversi tipi ta' pizza, burgers, insalata, ħut u għaġin, fil-waqt li għandna wkoll menu speċjali għat-tfal. Naċċettaw ukoll bookings għal birthdays u it-tliet mal-ħbieb. Għal iżjed informazzjoni, żuru l-paġni tagħna fuq il-medja soċjali. Mill-bqija narawkom għall-pjazza.
it-tieni parti tal-programm Migżum fejn qegħdin jien u Clayton Zamit iċ-ċomba niddiskutu d-derbi ta' Milan, ċomba qed narak naqra rassenjat, nifret mhux probabbli jiena bħalek kont naħsibha ma issa wasal ukoll iż-żmien illi naqraw ftit il-messaġġi illi qed jibgħatulna s-segwaġġ tagħna qabel xejn. Jekk tippermettuli, grazzi speċjali llum tmur l-assistenta tal-produzzjoni Xeri Żammit illi wkoll qiegħda tgħinni biex inkunu nistgħu wkoll naraw liema messaġġi ser naqraw. Kit Kalleja Falzon u lil min qala wieħed mill-aqwa players li prova jattakka Sanja Makers. Aldo Spiteri hemm bżonn 5-6 players sura s-sena d-dieħla, reserves xejn, Aldo forsi tista' tgħidilna malli ma timiżżhom napprezzaw. Milan Aldo ħabib tiegħi nafu mal-Milan. Tajjeb ħafna, Joseph Pisani, hands penalty ċar u daqqa ta' pon penalty ieħor. Kit Kalleja Falzon, mbagħad ikun hemm min imaqdar lil-Leaw meta ma jibdix jilgħab mill-bidu dejjem kellna riżultati negattivi. Ejja ħalli forsi ċomba twieġeb dal-ewwel segment ta' Mela ħanibdew naqra bl-ewwel messaġġ. L-ewwel messaġġ ta' Kit Kalleja Falzon illi nsellimlu minn hawnhekk għandu raġun 100% xi ħaġa li jiena semmejta wkoll fil-video li ntella fuq YouTube. Nistax nifhem kif, alright, nifhem daħal Origi u daħal mhux ħażin Origi għax kemm ilu jilgħab fil-pożizzjoni ta' left winger qed ikun aħjar milli quddiem għal min waqt naraw forma ta' plejer u anke forsi qed jaqbad jidra l-logħba Taljana. Però ma nistax tifhem għalfejn ma nqalax Brahim Diaz. Għalfejn qala Sali Meker u fil-fatt ħareġ irrabjat. U għandu raġun. Jekk huwa l-iktar plejer on form bħalissa, inti stess paru u qed tgħid għax Leaw m'għandniex lilu għandna Sali Meker li qed jiġobni iktar fuq xelluk. Ħallem, x'taqalaw tagħmel. Dik hija oħra mill-baħnanat li jagħmel illum il-ex on fire, għax illum on water ġakin. Nisperaw li jkun on fire ġimgħa d-dieħla. Ma insomma. It-tieni messaġġ kien fakkar naqra tonna xi ninsa tajna erba' li hija ħafna. Mela, Joseph Pisani semma xi episodji arbitrali. Qed nipprova niftakar għal-lim episodji qed jgħid għad-daqqa ta' Pont tal-Handsball forsi ta' Malik Ċaw. Jekk kienet min, hekk kienet idu ta'. Joseph tina naqra iżjed dettalji jekk jogħġbok. U ma nistax nifhem x'lim kienet jgħid daqqa ta' Pont. Mela, forsi Joseph, jekk għadek is-segwina u tista' tina naqra dettalji napprezzaw ta'. Eżatt. Kien hemm żewġ messaġġi oħra, wieħed ta' Kit ieħor żgur. Li kien fuq Leaw li mbagħad tkun għamel maqdar lil-Leaw. Hawn min jgħid li Leaw kif għadt l-ewwel Leaw mhuwiex l-aqwa plejer tal-Milan, huwa plejer komuni u ma ntuhomlux dik il-paga. Mela, mhux hekk ma ntuhomlux. Kit, ovvjament naqbel miegħek. Leaw irid jibda mill-bidu kull logħba llum anke b'seq waħda kont nilagħbu jien. Immur l-messaġġ ta' Aldo x'qed niftakar li Aldo ma rispondex nisellimlu minn hawnhekk ukoll. 5-6 huma ħafna. Però 3 players hemm bżonn. L-ewwel nett hemm bżonn striker l-ebda disrespett lejn Giroud li għaqdina fuq li għaqdina jien għandi l-flok tiegħu hawnhekk jiġifieri b'Giroud qiegħed. Hawnhekk ser semmejt il-Giroud fil-fatt kien hemm messaġġ minn Efrom ta' Tony fejn qalilna li ma jaqbilx li Giroud huwa l-aqwa plejer. L-aqwa plejer forsi le. Mela li Giroud l-aqwa plejer. Imma ifimni, il-kom samilhom kif nafsew jien sa fuq livell ta' klabb u kif ukoll fuq livell ta' nazzjonali. Eżatt, għal Giroud għandek naqra iktar, għalkemm dal-aħħar qed tuħu naqra revinġi ta' wkoll. Jiena qatt met li Giroud huwa l-aqwa plejer, Giroud jrid lajnuna, anzi jistess jetta li llum Giroud kien mejjed għax ma kellux il-Leaw. Meta jkollu l-Leaw miegħu illi jitla' jgħinu fuq quddiem idejh hekk, x'inhi kollhom il-ballun ġej minn għadmejni qonna għandek il-Giroud il-Leaw biex iniżżel il-Leaw. Ovvjament, illum ma kienx hemm Leaw, ħadd ma mela dik il-ħaġa, ġifieri hemmhekk nagħti tortu l-Pioli li fit-training kien jaf lek għax mhux se jkollu l-Leaw, għamet 3 ma jitrenjax mat-tinda. Ma jaqbadx plejer ieħor u jitfgħu floku u jgħidlu ma ntix xogħolok titagħmel li għamel Leaw. Mal-linja jgħidhom. Però xi ħadd irid jgħinu li Giroud mhux waħdu hemm sulu. Giroud għandu 36 sena. Immaġina l-ġekot ħalleh waħdu. L-istess ħaġa ħajġri. Dik li lef l-ebda ħemmat li Giroud l-aqwa plejer jien. Fuq ta' Aldo, 5-6 plejers huma ħafna, jiena nemmen li rridu attakkant ta' 15-18 il-gowl. U għandi xi ħaġa nistaqsi lilek, tonta, qed inkellmek fuqha, għandna fl-inti għandek imħabba kbira li ħansemmilek u ma nistax ma ngħidulekx. Wara ovvjament li rajna fuq Instagram.
ħanajdilek dal-waqt. Ovvjament qed titkellem fuq l-strikers, ġifieri ibda uża moħħok għal min ħankellmek. Barra minn hekk għandna bżonn replacement sura li qatt ma sar ta' Kessi illi ħallina s-sena l-oħra mal-Barcellona. Ħana teġgħu x'issimhom is-sena d-dieħla fuq Jiena ma rridux. Jiena ma rridux għax jiena li għala telab xejn dabbar rasek. Le, semmi bdil ma' Brozovic. Iva naf, u fil-fatt ma nodix bi-kbira li jmur magħhom fil-verità. Il-Barcellona għandhom bżonn il-Brozovic speċjalment issa li ħarġet uffiċjali li Sergio Busquets daqshekk, jiġifieri huma għandhom bżonnu plejer bħal Brozovic mal-Inter qisu tilef postu fit-titolarità x'ankallu ma labx għalkemm daħal tajjeb. Però l-Kessi jiena ma nġibux lura, però rridu plejer floku ifhimni, jiena waħda ngħid. Milinkovic-Savic is-sena dieħla bla kontratt. Imsemmi li b'40 miljun, il-Lazio jaħsbuha. Jekk 40 miljun bir-rispett kollu, ma nippretendix li jmur l-Ingilterra. Nippretendi li jibqa' l-Italja. Nippretendi li l-Milan, l-Inter u l-Juventus jistgħu jixtruh. Jekk hekk il-każ, Maldini, ngħidha bit-Taljan forsi jifhimni, se senti questo video. SMS, per SMS. Insomma, ħalli hekk ġust kienet waħdek. Jiena li dak li rridu, attakkant, midfielder, u biex inżidu għax aqqas fuq il-lemin ma nġib l-erjen. B'Salem Mekker u Messias qegħdin tajjeb. Jekk inżommu l-Ibrahim Diaz. Dak, il-merkato tal-Milan ta' sena d-dieħla. Ovvjament imbagħad f'każ titla' pleri ġiebu. Però ma nħoss li hemm bżonn aktar. Veru li l-bankina batuta, però sax ġib il-kulħadd. X'għandna iktar? Il-messaġġi għandna wkoll messaġġ mingħand l-akbar ħabib tan-Naplitani bħalissa, nirreferi għal Mark tagħna Sur Mark Xkembri, ċajta żejra Mark, ma tmurx f'qali mobile issa, insellmulu minn hawnhekk il-Mark ukoll, ma nistax nifhem x'in id-differenza bejn il-Milan ta' 12-il xahar ilu u llum. Glenn Caruana, Gagliardini injorant wisq, Glenn Nabela rebħa meritata proset, grazzi Glenn. Kejt Fenek, Gagliardini ma qabil ma l-statement tiegħi li Gagliardini daħal tajjeb, ma kienu tlobu ħażina Gagliardini. Illum kienet ħallu nkunu onesti. Global Minkat, riżultat tajjeb imma għadna ma minna xejn, naqbel miegħek perfettament Global. Imma l-ewwel 20 minuta kienu bellezza. Mario Tart u dik id-daqqa ta' Polli l-Bastoni, referi ma ġbux. Iżjed. Julian Camilleri, Origi ma taħħaġ ħażin ċomba. Ekku, semmejta, Origi ma taħħaġ ħażin. Fuq xellu qed ilha aħjar milli bħala punta u naħseb li fil-verità kif kont qed insemmi l-ewwel għalhekk nemmel li rridu striker għaliex il-striker se jkunu Giroud u l-ieħor plus forsi Rebic jekk inżommuh, jiena li ma nżommuhx, fuq xellu ikonna propju lil Leao u Origi. Konna ħallura iżda Mekker u Messias. U trittar sejġri bil-kont, jew kol. Ma nemmix l-għareta. Le, onestament. Ma nneħħiex. Jiena nemmel li aħna nitlu mal-ewwel 4 raġuni li l-Juventus penali ta' ħajqala. Ma nixtiex li nidħol għax il-Juventus kun għala penali ta' ġifieri niġu l-5 u nitlu ħabba l-Juventus. Il-Juventus se jitfawhom barra l-UEFA voldiri. Ma rridiex jiena rrid nidħol bil-ħila tiegħi issa kombat il-Juventus jiġu eliminati ma nix li ngħid jidħalta x'inqala huma. Il-mertu tiegħi ħadtu. Le, jiena fuq tal-mejda ma toġobnix. Issa mhux qed ngħidha botta l-Inter, di pereżempju fil-1993 aħna labna fajna ta' Champions League mal-Marsilja, ħarġet uffiċjali ħadu d-doping u l-Milan talbu li jaħdu iċ-Champions League biex tiġu bit-8. Ma rridiex, dik mhix tiegħi ma rbaħtix fil-ground, ma rridiex. Jiena ma mulek. Insomma, kont ħan nirrispondi wkoll lil-Mark xi differenza tal-Milan. Id-differenza mhijiex tal-Milan. L-istess Milan kienu l qed jilagħbu mal-Inter is-sena l-oħra u bagħtu. Bid-differenza li fl-aħħar 20 minuta sibna go u minn wieħed ġew tnejn. Ta' Giroud fid-doppietta. Il-bqija m'hemmx differenza. L-Inter iddominaw id-derbi. Dak id-derbi jista' jikkonferma Antonello kemm veru qed ngħid. Ma tajtx iddominajna d-derbi, jekk iridu nsemmu derbi lil Milan iddominajna kien propju ta' 3-2 ta' dis-sena. Ħarġu tajjeb l-Inter, skurjaw fil-bidu għax dejjem hekk jiġri, imbagħad ħabnihom.
Infatti Go f'derbi biddel kollox. Go jibqa' wieħed. memorabli dak il-video sfok li għamilt wara l-logħba. Jien. Jien meta kont ħadd aqattab Le, qabel mhux mad-difensuri. però f'derbi dak l-għandek. Go wieħed ibiddillek kollox. U hekk ġara anke llum. L-Inter skurjaw kif skurjaw bum sabu t-tieni gol. Daqshekk. Jien kif skurjaw it-tieni gol qed ħanaqbad nitfihom minn norqod. Ma jnexxilix ovvjament għax jiena l-Milan nħobbhom wisq. Però nifhem illi forsi kun hawn minn nagħmel hekk. Ma nifhimiex jiena forsi xi fissat, però dik hi. Però m'hemm l-ebda differenza Mark. Trid kalleja falzon x'ġara fuq l-sponsor. Fuq l-sponsor Digital Bits ma ħallsuniex la lilna u laqas ir-Roma u ż-żewġ timijiet iddeċidejna li nneħħu l-sponsor minn fuq il-flok. Iżjed messaġġi l-aħħar round Rijkaard Spina vera l-calculating kieku żegot fajnek u għaddu kien jiġri l-istess. Renato Vella proset tal-programm grazzi lilek Renato li qed issegwina. Taħseb li l-Milan ħajermu x-xugaman fadal 90 minuta oħra. Mela, Renato dan? Ija, Mela, l-għanet nsellimlek Renato grazzi supporter ta' tal-kummenti. Slima Wanderers dan. Nawguraw dak il-promozzjoni. Eżatt, mela proset tal-promozzjoni wkoll, ir-ritorn tagħkom fil-Premier Malti, sabiħ li ngħiduha wkoll. Le, narmu x-xugaman le, għax il-logħba nemmen li ħanilagħbuha, nemmen fil-fatt li mal-Ispezja issa jserraħ l-10 players jerġa' kif għamilna mal-Bologna għalkemm jagħmel żball. Faħxi l-iżball jekk jerġa' jserraħ 10, għar-raġuni li maħniex mal-ewwel erba'. U għar-raġuni li kif diġà qed ngħid issa hija kważi impossibbli. Skużawni, hija kważi impossibbli li nikkwalifikaw għall-finali. Però kif qed u nerġa' ngħid go wieħed ibiddel derbi. Jekk aħna fid-derbi li jmiss taqa' kometa u nibdew tajjeb, għax hekk tittajt taqa' kometa, għax dejjem nibdew ħażin, però taqa' kometa u niskurjaw fil-bidu il-logħba taftu żvolta oħra. Issa mhux qed ngħid li ħajjiġri hekk għax jaf niskurjaw u l-Inter ġibu drop u nerġgħu niġu lura rridu niskurjaw żewġ. Però jekk niskurjaw u nkunu għadna wieħed b'xejn, ċans li jsir it-tieni gow u l-logħba tmur għal barrani. Ma tistax tajt, ġiri. Għalhekk ma nistgħux nagħmluha fatta. Le, mhux tagħmluha fatta, però ngħidu li ħanibdew 75% l-Inter għaddew. Verità. Jekk kienet illum 50%, nhar it-tlieta tkun 75%. L-Inter home, 65,000 supporter kantaw, kollox jgħod. Sewa, għalkemm illum konna aħna home u l-Inter iddominaw, speċjalment fl-ewwel taqsima, kif qed tajjeb inti, però hekk il-verità. Rajt kumment ta' xi ħadd illi qal li Pioli jekk veru għalhekk għax onestament għadni ma rajtx, però Pioli qal nei primi 7 minuti l-Inter non entrat nhar id-dwar, da bis-serjetà. Però hekk veru qal Pioli hekk. Ġir min qala skużi? Ronald Fsadni li huwa segwaċi minn dawk il-leali tal-paċna tagħna nixtieq insellem ukoll. Sewa, mela Ronald l għanet nsellimlek, it-tieni veru li għalek Pioli onestament għadni ma rajtx hekk qed nistaqsi, mhux ġifieri biex nixbet is-saqajja hekk, imma għadni ma rajtx għax hekk veru għalek onestament da giljottina. Ewwel 7 minuti. Fġieħ il-bambin mhux qed ngħidu l-ewwel 70 minuta l-ewwel 7 minuti li s-soltu logħba bejn żewġ timijiet kbar fl-ewwel 10 minuti jibqgħu jistudjaw xulxin f'nofs il-ground. Da qegħdin ngħidu l-ewwel 7 minuti jekk għalhekk Pioli jiena lija llum bli qal għandu bżonn tnejn ġonku ġol kozzon u hekk hawnhekk ifaqqa għax ma tistax tgħidha kelma bħal dik. Naħseb nazzarda naqbel miegħek hawnhekk mela Mark Xkembri ta' bont oħra lin-Naplitani hawnhekk għax ukoll ħarġet aħbar li jistgħu jagħtu l-iktar 2019 lin-Napli. Tiger Lily Dream. Nagħmlu sejrin bijadi. Mela, Mario Attard, hemm filmati ċari jidher fejn Bastoni jaqla daqqa ta' pon fil-kaxxa, immaġina l-karessa. Fadal 90 minut oħra lina, Rijkaard Spina, Tulin Camilleri, Benna Serwajdu ħafna barra. Stefan Alessandro, il-Milan tkoll wieħed jiftħu l-logħba, naqbel maċ-ċomba. Grazzi wkoll il-Rijkaard tal-messaġġi li talbu, grazzi wkoll il-kull minn qed jgħidilna proset tal-programm, grazzi lilkom segwuna staġun sħiħ u naħdu pjaċir ukoll b'dal-feedback li qed ittuna importanti wkoll li tkomplu segwuna sewwa l-aħħar parti tal-istaġun u issa wkoll nibdew bil-mod naħdmu l-istaġun li ġej ukoll.
Klose fil-gatt jikkonferma dak li qal Pioli li għal Ronald Foldieri fuq Pioli li huwa Bis-serjetà. minnu. Oh, no. Ma da jistħiew. 7 minuti fġieħ il-bambin. Ifemni mhux kumment li tgħidu wara darba mitlu. Kommina, jekk m'għandekx abtit tikkummenta wara partita tikkummentax. Jew ibgħat Ibbat il-assistent. il-viċi, ibbat il-ġartiħor, ibbat il-Maldini jitkellemu, ibbat il-Massara, ibbat il-Skarun, ibbat il-Kardinale, naf. Li bajdu Kumment għajlum, żejjed jekk grazzi, qalet. fottejtunna r-rekord ta' Kardinale, l-lum, ma tafx, Kardinale ġiara l-Milan 3 lobiet 3 rebħiet, l-lum kienet l-ewwel telfa, ġifiri, però irid ikun ħansemmiħ għax ovvjament jafuh ħafna nies u naf li ma jħux għalih. Irid ikun il-Godli, il-Godli li jara l-Milan mhux tagħlem ma nerbux, tagħlem ma niskurjaw. Diġà t-tieni darba di. Sena oħra tagħlem mal-Bologna xejn b'xejn, tagħlem mal-Inter ngħid b'xejn. Thank you Godli. Mezzi kassar il-Godli nselmulu. Kien hemm ukoll il-programmi tagħna bħala partitarju ta' Red Bull għal se tittoqna konsolazzjoni din is-sena. Mela, l-aħħar domanda qabel ma nagħlqu għallejla mingħand Andre Camilleri. Taħsbu li timijiet bħal Inter Milan, Juventus, Lazio, Roma huma timijiet tal-istess kalibru. Min? Inter Milan, Juve, Lazio, Roma. Le. Ma naqbilx. Le, assolutament. Assolutament. Inter Milan u Juve qegħdin fi pjaneta l-jom fejn l-oħrajn, b'rispett kollu lejn Roma u lejn Lazio. Ir-Roma veru li ma rebħux logħba dis-sena lilna u lilkom rebħu waħda u l-oħra tawilkom b'rispett kollu issa għax li jiġi Mourinho wara l-logħba jgħidlek tliftej b'xejn ma kuntent. Jiena li kull ma kien joqsu jgħid ihom ankora l-Inter, onestament, sewwa sa bħalma jingħad affarijiet tal-Milan ngħid l-affarijiet tal-Inter. Ġina ma battux jixxejjer flok ngħidha bil-Malti pura xax. Sewwa. Min jekk ma tixtoj tgħidek, ma fimni hemm Jose Mourinho vekju Ti eżempju, Ancelotti kien ċar. Xin qalu nistgħu nħoddlok sew sekondi mid-derba se unu tu forza Milan. Aħjar taqbad tkun hekk mill-ewwel onest milli toqgħod tajt, ejwa tliftni b'xejn ma kuntent. Ma tgħid jiena insomma l-Inter. Jiena ħobb l-Inter. Għadu jħobbna insomma. U mela, għadu jibqgħu u ma nħodix bil-kbira li s-sena diħla jiffirma magħkom jerġa'. Jekk Jiena l-informazzjoni li għandi li Tiago Motta waġa blokkat li ma naqbilx magħha ma dik hija. Ejwa, rajta ta' Tiago Motta, sorry Tiago Motta rajta storja oħra. Mela. L-aħħar li kont qed ngħid, jiena nħoss illi ir-Roma u speċjalment il-Lazio ejja ngħidwa kif inhi, il-Lazio mingħajr Ewropa qegħdin ta' dawn ma tgħidx iridu jiserħu. Labu sija magħna u sija magħkom lob illi kellna ntuhom 5 kull wieħed u nistgħu ngħidu illi dawn ma tal-istess livell. Le, il-Juventus jifax il-Juventus bil-plejers li għandhom għax vera li jinħbew wara subajhom ta' imma l-Juventus għandhom 4 plejers tal-bliħ mela l-Juventus hekk Pogba jkun 100%, Chiesa jkun 100%, Vlahovic, mela, Locatelli, Rabiole, m'għandux plejers il-Juventus, Għet issemmi l-Vlahovic, għan interrompi kif kondannajna il-kurva tal-Juventus li kondannaw il-kurva tal-Atalanta dawk mhux kummenti. Le, li tar-razzismu trid tieqaf. Issa qatt ma tara l-logħba forsi tkun razzist imma jna qiegħed mid-dar ħadd ma jismani, jiena dak irid ikun maħruq, normali, kelma żejda. Però ta ma tistax inti fl-logħba b'rispett kollu is-support jibqem jiena li qed tibda toħroġ tibta multa jiena l-ground il-logħba ta' wara daqshekk nistax ikun qosejrin hekk daw. 100%. Qosejrin bed ta' razziżmu l-Italja biss ta' razziżmu. U minu. U nispera li neħħu s-sofra lil Vlahovic, Eżatt, le, naqbel maħ, 100%. Jiena biex nwieġeb ukoll lill-Andre, nasab biex naqbel naqra maċ-ċomba forsi Roma. Aħjar mill-Lazio. Għandhom ċertu plejers ta' kwalità, imma l-injuries ovvjament għamlu tagħhom fil-plan ta' Jose Mourinho. Mela, aħna għalissa se nifqu hawnhekk il-messaġġi li qegħdin taraw forsi iżjed tard narawhom jiena u Clayton u nirrispondulkom ukoll. Grazzi mill-ġdid il-Xeris tal-li għenitna l-lum ukoll fil-messaġġi li konna qegħdin naqraw. Grazzi kbira tmur l-sponsors tagħna li huma The Barber Room, Your Beauty Essence u għall-pjazza nħeġġukom biex tużaw is-servizzi tagħhom ukoll għax indirettament
tkunu qed intejnu wkoll li l-kamra sportiva tkompli tikber. Issa għada dan il-programm ser ikun fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk ukoll tistgħu wkoll iżidu diversi taraw ukoll il-programmi kollha li ilna noħorġu u jekk tippermettuli wkoll kelma żgħira fuq l-istazzjon ta' ċomba il-Milanista Maltese li huwa l-istazzjon fejn qed jitkellem fi żjed dettall fuq il-Milan tinsewx taf subscribe hemmhekk ukoll jiena l-videos tiegħek lejt insegwihom, nħu pjaċir insegwihom, proset, ovvjament jalla dawn il-videos qed tagħmel bit-Taljan, forsi imorru xi darba lejn jaslu plejer tal-Milan jew Milanello xi qed tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. Ħaġa waħda ħanajdek ma jimpurtax. Mela le? Ovvjament aħna semmejna l-Lazio u kien hawn kumment minn supporter tal-Lazio li qed tgħid għax tipo meta tawna erba' u rewna kemm il-livell ma kienx daqshekk baxx. Infakkar biss illi f'Jannar aħna kieku labna bl-ebda offiża mal-Ħamrun ukoll kienu jżommuna għax konna qegħdin fl-ars minn possibbli. Lajna 5 ma' Sassuolo, 4 mal-Lazio, 3 fis-Super Cup u web xejn ieħor fid-derbi għalkemm kien beda frar però konna fl-ars żmien. Jiena qed ngħid li issa il-Lazio mhumiex ta' livell għal raġuni li nqalgħu mill-Ewropa u qalaw 3 u 2 faċilment San Siro. 5 gols ta' kienu faċilment 10, imma ovvjament Milan u Inter kien moħħhom fit-tazzi li kellhom ġejjin fit-3 tim ta' wara. Preċiżazzjoni żejra. Jiena fil-fatt tazzarda ngħid ukoll li il-Milan se jgħaddu l-Milan tista' huma differenti, kull ma se nsemmi differenza waħda u tistaqbel mi jiżgħu ma' ċomba. Biċik Mekmenjon. Eżatt, proset. Jiġifieri, mela, rajt kumment ukoll minn Trajkart Spina, ma rridx nara kummenti politiċi, dan il-kumment sejt naħamal li jinoħorġu live, ħodu potenzja dan huwa stazzjon tal-isport u mhux stazzjon tal-politika, nistgħu nitkellmu fuq politika elsewhere imma mhux fuq din il-kamra. L-appuntament li mistana magħkom mela miegħi huwa l-għada fis-7. Importanti fis-7 fid-9 għal-programm Botta u Risposta fejn se nitkellmu fuq il-Formula 1 għal minn fis-7 ħalli wkoll nagħtu spazju minn rid isegwi l-Eurovision Song Contest. Biex jagħmel dan Clayton ikun magħna nhar it-tnejn għal video ta' analiżi tal-logħba Spezia Milan sewwa. Spezia Milan. Mela, mill-bqija, grazzi tal-li segwejtuna, sakemm nerġgħu niltaqgħu magħkom lejli tajjeb u ħudu ħsieb. Thank you.